Proposta tal Commissjoni Ewropea maħsuba biex ikunu regolati l-armi wara id-diversi attakki terroristiċi li seħħew fl-Ewropa qed tħasseb mhux ħażin lil dawk li huma dilettanti tal-armi. L-għaliex għalkemm il-proposta tal-Kommissjoni suppost li kienet qiegħda biex tindirizza terrorizmu u l-kriminalità, il-motu maniera kif ħarġuha taffetwa biss u biss ngħid lil dawk illi iżommu mal-liġi. Stephen Petroni, chairman tal-Federazzjoni Ewropea għal-Kollezzjonisti, għamel dan il-kumment waqt konferenza lill-Federazzjoni tal-Kollezzjonisti u l-Isportivi tal-Isparar, b'kollaborazzjoni ma' Firearms United, organizzaw biex juru tħassib tagħhom dwar il-proposta leġislattiva li nediet il-Kummissjoni Ewropea f'Jannar tal-2015. Il-Kummissjoni Ewropea proponiet id-distruzzjoni tal-armi storiċi, id-diżattivazzjoni tal-armi li jinżammu fil-mużewijiet u li jinqerdu l-armi li jintużaw mill-sport shooters. Petroni qal id-dilettanti tal-armi minn pajjiżi Ewropej diversi ukoll qed juru tħassib tagħhom. Aħna immeditament bdejna kollaborazzjoni ma' qdiet oħra internazzjonali fl-Ewropa, iġġilidna kontra din id-direttiva, kellna għajnuna ħafna mill-MEPs Maltin u bis-saħħa ta' dan ix-xogħol li għamilna l-iktar proposti perikolużi ġew imneħħija mid-direttiva. Petroni qal li mal-Federazzjoni tal-Kollezzjonisti u l-Isportivi tal-Isparar hemm mal-1600 membru bejn tiraturi, kollezzjonisti u riċerkaturi u kollha jippratikaw id-delizzju tagħhom skont il-liġi. Huwa l-iktar sport u delizzju li huwa sejf fid-dinja. U ngħidlek għaliex, faċli. Kull min irid jidħol għal dan id-delizzju irid jgħaddi minn qabil ta' tliet livelli. Irid ikun membru ta' assoċjazzjoni lokali, irid ikun rikonoxxut mill-Weapons Board, ikollu interview mal-Weapons Board, u mbagħad minn hemmhekk jingħata l-permess mill-Pulizija, ġifieri hemm tliet livelli kif bniedem jiġi identifikat. Il-konferenza kienet indirizzata mill-Ministru għall-Interno u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela li spjega l-isfidi li qed taffaċċja l-Unjoni Ewropea fil-ġlida tagħha kontra l-kriminalità imwet qabl-armi tan-nar. Fosthom l-isfida tal-kutrabandu u traffikar tal-armi tan-nar fl-Ewropa minn organizzazzjonijiet kriminali, kif ukoll il-preżenza fis-suq ta' armi tan-nar li ma jkunux ġew diżattivati kif suppost. Għal ukoll li jirrikonoxxi kif il-kompromess li ntaħaq sa issa mhux perfett.